Il-lejla tajba. Matul dil-ġimgħa nafu fuq ix kulħadd kienet jitkellem, nafu fuq ix kulħadd kienet jinkwieta, nafu fuq ix inti kont qed titkellem u fuq ix inti kont qed tinkwieta l-coronavirus u għalhekk il-lejla live hawnhekk f'Xarabank il-programm kollu dwar il-coronavirus. Magħna il-persuni li qegħdin imexxu l-operazzjoni biex il-coronavirus ma jidħolx Malta jew jekk jidħol jiridu jiddeċidu x'se jiġri. Superintendent tas-saħħa u l-persuna espert fil-viruses. Ukoll għandna diskussjoni minn nies li jaħsbu li qed nagħmlu għaġeb wisq, jew kellha nies qed jaħsbu li maħniex qed ninkwetaw biżejjed. Il-lejla live Xarabank inti tista' ċempel u tistaqsi dak kollu li tixtieq. Aħna l-lejla se nwieġbu il-mistoqsijiet tiegħek fosthom kif taħdem il-kwarantina. Jekk se tittamel inti jew jgħidulek kif tagħmilha. Jekk se ssifer x'tagħmel, jekk għandek xi ħaġa bukjata tħassara, il-virus se jidħol f'Malta u meta jidħol x'se jiġri. X'se nagħmlu mat-teachers, il-homework, l-iskejl se jagħlqu, l-ħwienet x'se jagħmlu. Dak kollu li tistaqsi inti il-lejla f'Xarabank se nippruvaw niġbuh. Ibqgħu hemm, immorru waqfa qasira, niġu lura u nibdew mill-ewwel il-programm.